Jina qed nilqa l-isfida li jagħmilli l-ħabib tiegħi kollega tiegħi ġurnalist u anke station manager tal-RTK u ta' Newsbook. Karl Wright biex nagħmel l-isfida ta' l-Ice Bucket Challenge. Karl innomina lili, innomina wkoll il-chairman tal-PBS Tonio Portuguese u nomina wkoll lil-kap ta' One TV Jason Mikallef. Ma nafx daw it-tnejn għamlu x'diġà din l-isfida daħlux għalija jiena se nkun qiegħed nagħmilha issa. Qed nilqgħu wkoll sfida li għamlet il-ġurnalista tagħna ta' Media Link Communications Alessia Bsajla Żammit li newsrooms ewlenin televiżivi ta' pajjiżna ġifieri ta' Net Television ta' One TV u anke tal-PBS u f'isem ovvjament in-newsroom tagħna se nkun qed nagħmel din l-isfida jien. Qed nagħmel din l-isfida u qed nidħol għalija għaliex hija sfida biex inqajmu kuxjenza għal pazjenti li qed ibatu minn marda li sallum qatt m'hemmx kura għalija hija marda qrieda. Nervituri. U qabel nagħmel din l-isfida, ovvjament kif hija tradizzjoni f'din l-Ice Bucket Challenge li qed issir illum madwar id-dinja kollha u qed iddomina social media, se nkun qed ninnomina wkoll min-naħa tiegħi tliet persuni. U għażilt li ninnomina tliet persuni li s'issa ma nafx diġà ġew xinnominati, iż-żewġ MPs miż-żewġ naħat, il-Roberta Metzola, l-Ewroparlamentari Nazzjonalista u l-Dr. Alfred Sant, MP tal-Partit Laburista u tielet persuni għall-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. And Fennec. Wara dik il-ħasla silċ, jiena donazzjoni tiegħi għadni kif tajta qabel dik il-ħasla silċ bl-ħsieb, inħeġġeġ lilkom u anke li tliet persuni li nominajt ovvjament biex jagħtu id-donazzjoni tagħhom. Nathaniel Attard għal Net News minn quddiem id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.